Isem pajjiżna semma fl-istazzjon spazjali f'taħdita bejn l-astronawti. F'recording ta' messaġġi li kiseb One News tinstema' konverzazzjoni bejn astronawta li jinsab fl-istazzjon spazjali u l-kamra tal-kontroll fuq id-dinja. L-astronawta Franċiż Thomas Pesquet innota l-preżenza tal-kaxxa Maltija li qed tagħmel dan l-esperiment. All right, thank you. It was fun to do and it's good to see those new players in space, Malta and others. So congratulations to them for their CubeSats and moving to forward. L-astronawta Franċiż li għamel parti mill-Aġenzija Ewropea tal-Ispazju wara filmat minn fuq l-istazzjon spazjali bil-kampjuni Maltin jidhru f'idejh waqt l-esperiment. Fuq Twitter huwa nnota wkoll kif il-kampjun fih eluf ta' tpinġijiet minn tfal Maltin li ttellaw fl-istess kaxxa. Aktar tard kien ippubblikat ukoll ritratt mill-istess stazzjon ta' pajjiżna matul il-lejl, hekk kif l-Istazzjon Spazjali Internazzjonali kienet jorbita minn fuq pajjiżna. Dan kollu jorbot mal-proġett Melet li qiegħed jistudja ċ-ċelloli tal-ulċeri tas-saqajn ta' persuni bid-dijabete. L-esperiment qiegħed jistudja l-effetti tal-kundizzjonijiet fl-ispazju fuq dawn iċ-ċelloli. Il-kampjuni mistennija jaslu lura fuq wiċċ id-dinja fil-ġimgħat li ġejjin għal aktar studji fuqhom biex tkun intemmet l-ewwel missjoni spazjali bis-sem tal-Maltin.